insellimlek, naħseb bħali dik it-tiem dik it-toma tax-xampanja li xrobt f'lejliet l-ewwel tas-sena. U qegħdin hawn fl-aħħar tal-ewwel xahar tas-sena, Jannar, għadda u mar. Iżda wara ħalla ħafna affarijiet wieħed xi jiddiskuti. Is-sena ma ftaħniex bit-tajjeb. Ġuvni ta' 22 sena ħalla ħajtu. Inċident ta' traffiku ġewwa Għawdex. U f'nofs ix-xahar inċident ieħor fatali fejn darba turist Ġermaniż jiġi għaw Malta għal vakanza u sfortunatament ma jerġax jitlaq lura lejn pajjiżu. L-annimal popolari ta' dan ix-xahar huwa iż-żiemel. 3 darbiet jissemma fl-aħbarijiet 3 inċidenti ta' traffiku fit-toroq tagħna. Ovvjament id-diskussjoni tibqa' għaddejja kemmu ta' riskju li dawn iż-żwiemel jibqgħu jagħmlu r-rondi tagħhom fit-toroq tagħna. U kemm wkoll fer għall-annimal fih innifsu jekk din mhijiex moħħrija tal-annimali. Fix-xena internazzjonali id-dinja kesħet mhux biss bit-temperaturi baxxi li jaf joffri x-xahar ta' Jannar, iżda kesħet ukoll bl-attakki tat-terrorizmu. Ġiswi Charlie ġewwa Franza, attakk fuq kumpanija li kienet tbiġġi karikaturi li ma ġbux lill-poplu kollu, lill-reliġjonijiet kollha. U bażikament kien hemm attakk fuq din il-kumpanija. Ovvjament, id-dinja kollha niżlet fit-toroq b'solidarjetà fuq dan l-attakk għalfejn kontra dan l-attakk bażikament għax dan l-attakk kontra il-freedom of speech. Freedom of speech li hija l-arma li dak li jkun jesprimi lilu nnifsu. Iżda attakk terrorista ieħor lejn l-aħħar tax-xahar ta' Jannar sar ġewwa l-Lukanda Korintja ġewwa l-Libja. Ovvjament dan ma tantx isu prominenza issa jew xahar il-Libja jew ma nafx imma fil-fema tiegħi ovvjament dawn huma bnedmin umani bħalna. Lura Malta il-qorti ddikjarat li referendum favur jew kontra il-kaċċa fir-rebbija jista' jsir. U minn dak il-moment stess il-moviment Shout Spring Hunting Out jieda l-kumpanija li se twassalna għall-elezzjoni tas-16 April. L-ebda partit politiku maħa pożizzjoni fuq din issue ħlief l-Alternattiva Demokratika li ilha nistgħu ngħidu mill-bidu kontra il-kaċċa fir-rebbija. Iżda il-partiti l-oħra għalkemm il-leaders tagħhom qed jgħidu li huma favur il-kaċċa, il-partit per se maħax pożizzjoni. Iżda fuq dan żgur se nitkellmu fix-xhur li ġejjin. It-temp f'Jannar kien nistgħu ngħidu dak li jaf joffri Jannar. Kenna ħafna borra, mhux daqs Diċembru, imma kenna l-borra, ix-xita mhux ħażin, rieħ ovvjament kien moderat, xi kultant naraw xi tank nieżel jew xi jagħtu ta' tank itier u nistgħu ngħidu t-temperaturi baxxi u ġranet tax-xemx kenna wkoll. Bażikament daku ġew inti qed tmur tixtri, ġibli bezzun jew ftira. Bezzun. Bil-ħaq u fuq l-Malta daqshekk ikel sħun. Kull ma sejtuk bezzun. U jekk fl-ikel ma tantx tieħu interess, kemm nafsak il-prezz tat-tikiet għadu l-istess. Stennini, għax-xahar li ġej, saħħit.